Din is-sena ma nafx ġara. Għallibt kemm flaħt u lajt kullu mkien iżda kollu għal xejn. Kollox sibt, is-siġra tal-miliet u it-tiżjin kollu tagħha, lil Santa Claus jisfen malli iċċabċablu, il-festuni biddaw li kull rit u li tebteb, it-tinsil ta' kull daqs u lewn, iċ-ċerf li namlu fil-gallerija, imma lilu ma nista' nsibu imkien. Ftaħt u qallibt il-kaxxi kollha. Forsi qiegħed f'xi kexxun, mhux forsi fuq ir-raf tal-garax, imma jien ċert li erfajtu is-sena l-oħra. Kieku xi biċċa ċikkulata nifhem li xi ħadd ikun raddila salib bil-moħbi, imma dan mhux tal-ikel. Il-bambin ma nista' nsibu mkien. Jiena nqalleb u niftaħ il-kaxxi tal-kartun, dlong fuq it-television rajt reklam wara l-ieħor ta' ħwejjeġ, ikliet, ġojelleriji u armar tal-miliet. Imma lanqas hemm ma kien jidher Ġesu bambin. Fil-kaxxi tal-ittri irċivejt pataflun ta' karti kollha kuluri b'offerti fuq laħam, tiġiġ, dundjan, ħelu, ġugarelli u ħwejjeġ. Imma Ġesu bambin ma rajtux b'nemes fuq l-ebda karta jew reklam. Mort nixtri il-kartolini biex nibgħat ix-xewqat sbieħ dan iż-żmien sabiħ tal-miliet. Kieku l-għażla kienet vasta l-aħħar, kartolini ta' kull daqs u lewn, b'ritratti ta' Peter Rossi, Santa Claus, ċrief u siġar tal-miliet, imma kartolina Ġesu bambin ma stajtx insib. Issa bdejt naħseb li mhux jien biss ma nistax insib ixbija ta' Ġesu bambin, bħal donnu kulħadd jew kważi kulħadd tilef lill-bambin. Bil-qiegħda nistrieħ mill-kedda li ħadd tinfittex lil Ġesu bambin fil-kmamar tad-dar fejn noqgħod, irrealizzajt u fimt li aħna l-bnedmin qed ninqdew bil-festa tiegħu biex nagħmlu festa għalina. Lit-tarbija Ġesu ħbejnija jew aħjar insejnija fil-ġurnata ta' twelid tagħha. L-importanti biss kif se nimlew żaqna, kif se niskru sakra, kif se ngawdu u nixxalaw, kemm se ndumu il-jir barra u ir-rigali li se nraqla. Dakinhar tal-miliet int u tilbes biex toħroġ tiċċelebra. Ftakar biss f'ħaġa waħda. Ġesu hu r-raġuni għal dan l-istaġun. Jalla li f'dan il-miliet lil Ġesu bambin mhux biss issibu iżda aktar minn hekk li tħallih jitwielet fil-maxtura ta' qalbek. Nawguralek milli tqaddis kif xtaqu l-anġli dakinhar ta' twelid tiegħu.